Hello tfal, madwarna nsibu ħafna nies li ġelunna nemnu li aktar kemm ikollna affarijiet materjali u kumdità, aktar ser nkunu kuntenti. Pietru, il-ħabib ta' Ġesu, hekk ħaseb ukoll u ma rridx li Ġesu jbati. Ġesu irrabja ħafna ma' Pietru, tant li sejjaħlu xitan. Ġesu kien lest jbati għalina, basta jurina li mħabba bla kondizzjoni li Alla għandu għal kulħadd. Huwa għallimna li l-ħajja nistanija mhijiex faċli u l-veru fih ma jiġix mill-kumdità, mid-divertiment, mill-pjaċir jew mill-affarijiet materjali. Il-veru fih insibuh meta ngħixu għall-oħrajn, billi nħobbu lill-oħrajn kif iħobbna Alla. Il-prayer space li ħanamlu llum jisimha Nitlef biex nirbaħ u għaliha għandek bżonn karta forma ta' bużżieqa, biros jew markers. Ħu ftit ħin biex taħseb dwar dawk l-affarijiet jew drawiet li qed iżommuk milli jkollok ħin jew l-enerġija biex tħobb lill-oħrajn fil-prattika, bħal ras, il-kumdità u l-ħin itqatta fuq it-teknoloġija. Fuq il-karta forma ta' bużżieqa ikteb xi affarijiet li inti lest li titlef sabiex minflok terbaħ il-ferħ għalik u għal dawk ta' madwarek. Issa tista' titlob lil Alla sabiex jgħinek taħseb inqas fik innifsek u aktar fl-oħrajn. Fl-aħħar tista' tpoġġi din il-bużżieqa tal-karti x'imkien biex tfakkarna li l-ferħ veru nsibuh meta nħobbu lill-oħrajn.